ħafna. Okay. Oħle, huwa kisa ħafna. Kisa, Sun, kisa. sun. Huwa l-isfida tkun kontra kisa. Huwa l-isfida sun kontra kisa. Huwa sħun ħafna hawn ġew. Huwa kisa ħafna. Is-ħana hija meraviljuża. Huwa ħafna aħjar mill-kisa. Inħobb il-kisa. Is-ħana hija terribli. Naħseb li wasal iż-żmien għal xi ħaġa żgħira. Yummy! Issa il-magna tal-popcorn. Għandu jkun delizzjuż. Wow! Mimma delizzjuż. Wasal iż-żmien għal ftit divertiment. Ejja nagħmlu ftit borra. Ejja nagħmlu ballun tal-borra. Mem tant tajjeb. Eh? Huh? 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 X'inhu dan? Ma nafx ġara. Forsi l-popcorn tiegħek sar kisa? Ma kontx nistenna dan. Ejja nippruvaw dan. Ma naħsibx li qed jaħdem. Ivan, għandi bżonn l-għajnuna tiegħek. Il-makjub tiegħi huwa friżat. L-ebda problema. Ooh! Issa rridu nistennew. Verament qed jaħdem. Grazzi, imma issa kollox imxarrab. Kif se nista'? Lest, issa kollox niexef. Grazzi, Ivan. Issa jien bħal reġina tal-borra. Tara, is-ħana tista' tkun utli. Issa se nerġa' lura fuq in-naħa tiegħi. Irrid ftit sħun. Sħun. Oh, ja ħasra. Naf, is-silġ se jgħin. Issa t-tej tiegħek mhux sħun wisq. Grazzi, Marija, inħossni ħafna aħjar. Tara, il-kisaħ jista' jkun utli wkoll. Naħseb li għandek raġun. Ħin tal-ikel. Għandu jkun lest issa. Oh, dik hija mod ħażin biex issajjar bajda ħallini ngħinek. Ha!
Suppost lesti. Jinxtam tajjeb ħafna. Grazzi, Ivan. Ta' xejn. Ara sħun huwa aħjar minn kiesaħ. Issa nifhem. L-ikel sħun huwa l-aħjar. Ħin għal marshmallow. Root. Root. Ara, il-kiesaħ qatt ma jiddiżappuntak. Nara issa. Huh? Naf x'għandi nagħmel. Achoo! Achoo! Tossok aħjar issa. Oh, ħafna aħjar. Grazzi, Ivan. Ara sħun huwa ħafna aħjar minn kiesaħ. Ivan, irrid nammetti. Is-sħun huwa importanti ħafna. U l-kiesaħ huwa tassew importanti wkoll. Iva, inħobb is-sħun ħafna. Imma l-kiesaħ għadu aħjar. Is-sħun għadu aħjar. Rota ħadra. Rota ħamra. Rota blu. Oh, leħ. Ma kontx jien. Wow, stant tal-meraq. Bonjour. Nixtieq nipprova ftit meraq. Kemm hu sabiħ meraq tal-qawsalla. Nixtieq meraq blu jekk jogħġbok. Tajjeb. Skużani, dassa m'hemmx blu fadal. Ibqa' hawn, nerġa' lura f'waħda minuta. Jekk jogħġbok ipprova farfet. Le, dassa. Għandi bżonn frott. Frott? Għandi idea. Enep, dak eżattament dak li għandi bżonn. Kif dwar enep? Tajjeb. Kemm hu sabiħ, grazzi. Dassa, xarek u tant sabiħ. Grazzi, tista' tibdel tiegħek b'xi meraq. Bonġu, nixtieq meraq aħdar jekk jogħġbok. Bonġu, tajjeb. Skużani, m'hemmx aħdar fadal. Verament, immem għandi idea nerġa' lura. Ġibtni. Hawnhekk, ipprova dan. Leva, kelli bżonn frott. Lumi, dak eżattament dak li għandi bżonn. Ħin biex nagħmel ftit meraq aħdar. Ipprova dawn il-lumi. Tajjeb. Kemm hu qares. Grazzi. Ciao. Bonġu. Bonġu. Nixtieq meraq aħmar jekk jogħġbok. Tajjeb. Skużani, għaliex m'hemmx fadal. Nerġa' lura. Frawli. Nista' nipprova frawli jekk jogħġbok.
xari jidher tant Joel. Ejja nieħdu ftit gost. Delicious. Tixtieq tipprova ftit? Oh, għandi bżonn waqfa. Hej, Gus diġ provajna l-kuluri kollha. Iva, wasal iż-żmien li nippruvaw xi ħaġa differenti u interessanti. Ejja nagħmlu ftit meraq tal-qawsalla. 1, 2, 3 ġax. Ejja niġbru kollox li nħobbu. Sandwich. Il-ġobon huwa l-favorit tiegħi. Oh, Ew. Mhuwiex meraq tal-qawsalla. Mem, stenna ftit. Wow. Ġiwma. Inħobb dan il-meraq tal-qawsalla. Tant sabiħ. Mam, huwa meraq tal-qawsalla maġiku. Hej. Bonġu, merħba fiċ-ċinema tal-kartun. Jien u t-tim tiegħi ħloqna dan. 1, 2, 3. 3 biljetti jekk joġbok. Dak se jkun $10. Le, bis kartun. Għandi idea. Inħobb niddisinja. Għandek talent. Grazzi. Ħin għal-waqfa. Popcorn frisk u b'saħħtu. Bonġu. Hej, x'tixtieq llum? Waħda popcorn żgħira lija, jekk joġbok. Jien ukoll. U jien nieħu l-kbir. Għandi xi flus. 1, 2, 3, 4, 5. Għamil taxil. Wow, grazzi ħafna. Fatt interessanti dwar il-popcorn. Il-popcorn għandu aktar minn 5,000 sena. Instab finew mexivo. Kien użat kemm għall-ikel kif ukoll għad-dekorazzjoni minn ċiviltajiet antiki li kienu jilbsu girlandi tal-popcorn għal ċerimonji. Grazzi. Da xejn. Ej, il-biljetti tiegħek. O qatt. Tajjeb. Għandi wieħed ukoll. Oħa, in-numru tal-kamra tiegħek huwa 5. Tista' tmur issa. Int stenna ftit. X'ġara? Li ġġib l-ikel tiegħek mhuwiex permess. Biss ikel tal-kartun huwa permess fiċ-ċinema tal-kartun tagħna. Il-ħelu huwa ħażin għalik u għas-snin tiegħek. Skużani, ma nagħmilx dan mill-ġdid, nista' mmur issa? Iva, issa tista'. Eva, Ali, stennuni jekk joġobkom. Bniet għaliex ma stennejtuni. Ejja Dasha, il-film se jibda. Skużani. Jekk joġbok ma nara xejn. M'għandekx tiġi ċ-ċinema b'xar oli ħafna. Se jimblokka l-veduta għal dawk li qegħdin bil-qiegħda warajk. Din id-dekorazzjoni tal-kartun hija olja wisq ma nara xejn. Ejja nagħmluha ftit iqsar. Issa l-viżitaturi għandhom veduta aħjar. Ikraħ, l-ikel tal-kartun mhuwiex maħsub biex jittiekel.
tafix, Dasa, semmur infittex xi ħaġa aktar li tista' titiekel minn din. Bib ejjew miegħi. Bib numru 5, bib numru 4. Bib numru 3, bib numru 2 u waħda. Oh, ara biss din l-arti tal-kartun. Ħin biex nażel xi ħelu għalija u għall-bniet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemm juri tajjeb ħafna. Jider kważi bħal veru. Il-bniet se jkunu ferħanin. Naħseb li huwa dan. Il-kelma dinosawru ġejja minn kliem Grieg li jfisser gremxula terribli. Huma għexu matul l-era Mesozoika li hija maqsuma f'perjodi Triassiku, Ġurassiku u Kretaveju. Mhux il-film tiegħi, ħbieb. Ġara, x'inhu dak? Għajnuna. Oh, le l-ikel tiegħi. Kien numru 4. Jew numru 5? Iva, naħseb li kien 6. Il-robots jistaw jkunu żgħar daqs trap jew kbar daqs karozza. Xi robots jistaw jitalmu mill-esperjenzi tagħhom. Ħila msejħa intelligenza artifiċjali. Het, x'inhu dan il-film? Film dwar robots magħmula mill-kartun. Dan mhux il-film tiegħi. Għandi bżonn immur il-banju. Żomm dan għalija, se nerġa' lura. Tajjeb. Hemmhekk. Aġġel. Il-banjiet huma biss għal żjarat veloċi, mhux għal filmar jew logħob bil-mobiles. Jekk joġbok aġġel. Smajt xi ħaġa. L-isem Labubu ġie magħżul għal ħoss fonetiku tiegħu li huwa faċli biex jingħad u jaqbel mal-personalit stramba tal-karattru. Labubu hija karattru femminili. Oh, mamma, x'inhu dan il-film? Dan mhux il-film tiegħi. Dasa, inti hawn? Eva, fejn kont il-ħin kollu? Dasa, ma temminx tlift u nsejt in-numru tal-kamra tagħna. Eva, naħseb li kienet din il-bieb numru 2. Tajjeb, ejja mmorru. Dan mhux il-film tagħna, Dasa. Iva, dan il-film huwa dwar trabi. Dasha, hu l-popcorn tijak? Fejn i Dasha? Hu Eva? Fejn huma il-film spiċċa? Dasa, naħseb li n-numru tal-kamra tagħna huwa 5. Oips! Eva, Dasha, fejn kontu il-film spiċċa? Hija storja twila, se ngħidulek xi darba oħra, ejja mmorru.
L-ebda ġirja fiċ-ċinema. Merħba fil-ħanut tal-ġelat tal-kartun tiegħi. Bniet, ejja nieħdu ftit ġelat tal-kartun. Le, grazzi, dassa minix fan kbir tal-ikel tal-kartun. X'tixtieq? Dan u dan wieħed. Ikraħ. Itlek, dassa l-ikel tal-kartun mhuwiex maħsub biex jittikel iċ-ċinema tal-kartun kienet divertenti, imma bil-kem għadna fl-imkien għax konna ninsaw n-numru tal-kamra tagħna. Iva, anke f'post frisk bħal dan, huwa importanti li nibqgħu fl-imkien u nimxu mar-regoli. Ejja nieħdu ħsieb xulxin.